Jibqa' ma jintlaħaq l-ebda ftehim bejn il-General Workers Union u l-kumpanija Playmobil dwar il-pakkett finanzjarju tal-ħaddiema. Il-General Workers Union b'sinjal ta' rieda tajba ħallit sospiżi l-azzjonijiet industrijali. Dan wara li l-kumpanija Playmobil għadha ser tkun qed tippreżenta l-kontroproposta finanzjarja tagħha f'laqgħa li se ssir fil-għaxija għand id-direttur tax-xogħol. Il-General Workers Union nhar il-ġimgħa li għaddiet ordnat azzjonijiet industrijali wara li 9 xhur negozjati fuq il-ftehim kollettiv ma waslu għall-imkien. Il-Playmobil reaġixxiet u t-tnejn filgħodu ħalliet lil madwar 900 ħaddiem industrijali, klerikali kif ukoll eżekuttiv barra mill-fabrika. Bis-sitwazzjoni tirritorna lura għan-normal għal ħabta ta' 8:30 ta' filgħodu wara li l-General Workers Union issospendiet l-azzjonijiet industrijali. Sqallija ma tħallix li l-ajruport Trapani jibqa' jintuża bħala bażi militari għaliex qed ixekkel lit-turiżmu. Sa nhar il-ħamis li ġej il-forzi tal-ajru Ingliżi u Kanadiżi se jkollhom jitilqu mill-bażi tagħhom fl-ajruport ta' Trapani. Dan għaliex l-attività militari fl-ajruport waslet għal telf ta' 10 miljun euro. Minħabba li kienet jintuża bħala bażi militari, l-ajruport kellu jnaqqas in-numru ta' titjiriet kummerċjali li sussegwentament wassal għal nuqqas ta' turisti fil-lukandi, ristoranti u attrazzjonijiet oħra. Is-sindki tal-lokalitajiet milquta kellhom jikkonvinċu lill-awtoritajiet Taljani li ma setawx ikomplu jirreġistraw telf u għalhekk l-ajruport kellu jieqaf jintuża bħala bażi militari għal-Libja. Issa il-forzi tal-ajru Ingliżi u Kanadiżi se jiċċaqilqu għal bażi oħra fil-Gżira ta' Sardenja. Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji dwar is-saħħa mentali li qed ikun infakkar propju llum, il-kelliema ewlenija s-saħħa Mary Louise Colejro-Preca qalet li huwa inkwetanti l-fatt li l-imwiet f'pajjiżna minħabba problemi ta' saħħa mentali kważi ittriplaw u żdiedu minn 53 fl-2003 għal 131 fl-2009. Il-kelliema laburista qalet li nies bi problemi ta' saħħa mentali ħafna drabi huma diskriminati fejn jidħlu impjiegi, edukazzjoni u postijiet ta' abitazzjoni. Kif stqarret l-għaqda dinjija s-saħħa l-kriżi ekonomika mistennija li tkun kaġun ta' effetti sekondarji relatati ma' saħħa mentali bħal żidiet f'suwiċidju u konsum tal-alkoħol. Il-kelliema laburista qalet li f'pajjiżna il-gvern ma ppjanax fis-settur tal-kura mentali. Ilu snin u jgħat liġi dwar is-saħħa mentali iżda din ma waslet qatt. Ma ppjanax lanqas biex ikollu professjonisti biżżejjed speċjalizzati f'dan is-settur. Il-qlieħ tal-iskejjel tal-Ingliż naqas b'aktar minn nofs għas-sena li għaddiet meta mqabbel mas-sena ta' qabel, jiġifieri dik tal-2008. Fl-2010 naqas il-qlieħ minn kull student mill-akkomodazzjoni tal-istudenti kif ukoll naqsu l-pagi ta' dawk impjegati ma' dan is-settur. Dawn ir-riżultati ħarġu minn stħarriġ magħmul mill-kumpanija Deloitte. Il-maltemp fin New Zealand qed ixekkel il-ħidma biex jinġabar iż-żejt li ħareġ fil-baħar wara li l-vapur MV Rena inkalja f'waħda mill-isbaħ kosta tal-pajjiż. Jekk il-vapur jinqasam kawża tal-maltemp joħorġu mal-1700 tunnellata ta' żejt ieħor fil-baħar. Immedjata kienet l-operazzjoni ta' tneħħija taż-żejt. Bros Henderson mill-Awtorità Marittima ta' New Zealand jappella lil pubbliku biex ma jersaqx viċin taż-żona milquta. What we're asking though is that the public keep away from the area. Oil is by its nature quite toxic. Il-maltemp li beda jaħkem fis-sigħat li għaddew qed jagħmilha aktar diffiċli. Tant li teżisti l-possibilità li l-vapur jinqasam fit-tnejn minħabba li rieħ qawwija. The weather that is arriving and is forecast to get worse, that will have an impact on the clean-up operation and also on the salvage operation. Jekk il-vapur jispiċċa jinqasam minn nofs, jistgħu joħorġu 1700 tunnellata ieħor ta' żejt fil-baħar. Il-Prim Ministru ta' New Zealand John Key qal li diġà nfetħu żewġ inkjesti biex jiddeterminaw x'wassal biex il-vapur inkalja mal-kosta.